Minkejja li l-Prim Ministru Robert Abela iddedika dikasteru fil-kabinett tiegħu għall-ambjent u l-enerġija biex f'dan il-Ministeru lill-Ministru Miriam Dalli tar-responsabbiltà tal-enerġija rinnovabbli. Skont statistika tal-Eurostat, Malta hija t-tieni lanqas pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għamlet użu tal-enerġija rinnovabbli fl-2022 brata ta' 13.4%. b'0.3% biss anqas minn Malta. Fl-aħħar post insibu lill-Irlanda b'13.1% mill-enerġija li tiġġenera ġejja minn dik rinnovabbli. Filwaqt li l-Iżvezja hija l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li tiġġenera enerġija rinnovabbli, hekk kif 2/3 mill-enerġija li tiġġenera jiġu minn sorsi rinnovabbli. Malta tiġġenera nofs l-enerġija rinnovabbli li tiġġenera l-medja Ewropea brata ta' 23%, żieda ta' 1.1% fuq il-medja tal-2021. Iżda l-isforzi tal-Unjoni Ewropea irridu jirdoppjaw fi żmien 6 snin, hekk kif id-direttiva għall-enerġija rinnovabbli li ġiet riveduta f'Novembru li għadda torbot lill-istess Unjoni, inkluż Malta, biex minn 32% tibda tiġġenera 42.5% tal-enerġija li tipproduċi minn sorsi rinnovabbli. Minkejja ħafna diskors fieraħ u l-wedi tal-Gvern li se jkun qed jilħaq il-miri ambjentali tiegħu billi jsostni inċentivi bħal tal-panelli fuq is-soqfa u l-ġenerazzjoni ta' enerġija rinnovabbli offshore. Jekk wieħed janalizza ċ-ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jara li f'Malta aktar minn 2/3 tal-ġenerazzjoni tal-elettriku fl-2022 ġew mill-power stations, aktar minn 22% mill-użu tal-interconnector, filwaqt li ftit aktar minn 10% biss kienet ġejja minn enerġija rinnovabbli. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista ressaq diversi proposti konkreti biex pajjiżna jżid b'mod sostanzjali id-dipendenza fuq il-ġenerazzjoni ta' enerġija rinnovabbli fosthom l-investiment fi floating offshore wind farm sal-2030 bħala wieħed mill-pilastri nazzjonali biex pajjiżna jilħaq il-miri tiegħu għall-enerġija rinnovabbli u d-dekarbonizzazzjoni.